Is-Segretarju Parlamentari Clyde Puli kien ħabbar il-proġett tal-Villaġġ Sportiv tal-Marsa f'Lulju tal-2011, proġett li kellu jkun mifrux fuq iktar minn 800,000 metru kwadru u li kellu jilqa' fih madwar 50 entità sportiva b'korsa żwiemel u b'diversi faċilitajiet sportivi differenti, inkluż għall-isparar tal-qaws, rugby, golf, tennis, atletika u polo. 10,000 sportiv kellhom jibbenefikaw mill-faċilitajiet il-ġodda li kellhom jiġu żviluppati, waqt li kellu jkun hemm faċilitajiet għal iktar minn 1000 żiemel. Il-Gvern ma skludix lanqas li l-proġett jinkludi lukanda. Is-sejħa oriġinali għall-iżvilupp ta' dan il-proġett għalqet f'Settembru tal-2011. Din iżda kellha tiġi estiża l xahar ieħor wara li l-ebda investitur ma wera interess fl-iżvilupp ta' dan il-proġett. Iżda lanqas wara li għalqet l-estensjoni ma kien hemm żviluppaturi li kienu interessati. Bis-Segretarju Parlamentari Clyde Puli waħħal fil-mezzi tax-xandir għal dan għaliex qal influwenzaw dan il-proċess. Sallum iżda dan il-proġett mhux biss għadu ma materjalizzax iżda lanqas ħarġet sejħa oħra l-applikazzjoni ta' żvilupp. Bil-Gvern issa qed jgħid li għadha qed titfassal sejħa ġdida wara suġġerimenti li saru minn persuni li jistgħu jkunu interessati li jidħlu għal dan l-iżvilupp mal-Kunsill Malti għall-Isport. Din l-informazzjoni ħarġet mill-Parlament wara mistoqsija li saret mid-Deputat Laburista Joe Mizzi lill-Ministru Dolores Cristina. Fil-bidu ta' din is-sena s-Segretarju Parlamentari Clyde Puli kien qal lil One News li t-tir kien li n-negozjati dwar il-Villaġġ Sportiv jingħalqu. It-tir huwa li jekk jingħalqu n-negozjati. Issa jingħalqu, ovvjament jistgħu jirnexxu, jistgħu ma jirnexxux, imma li jingħalqu. Madankollu 10 xhur sħaħ wara li dal-proġett kien imniedi, qed terġa' titfassal sejħa ġdida l-applikazzjonijiet għal dawk li jistgħu jkunu interessati li jiżviluppaw il-Villaġġ Sportiv tal-Marsa.